Il-President ta' Malta huwa fl-obbligu li jservi ta' kuxjenza għal pajjiż. Id-dover tiegħu huwa wieħed nazzjonali u mhux li jagħti raġun naħa jew oħra. Iżda jekk hawn inkwiet kbir fil-pajjiż irid iservi ta' vuċi. Sostna dan l-espert kostituzzjonali l-Avukat Austin Bencini waqt il-programm Net Live fejn insista li l-President George Vella mhux l-ewwel President tar-Repubblika li wara tħassib tiegħu jekk il-Parlament Malti jipprova jgħaddi l-liġi li ddaħħal l-abort f'pajjiżna. Għalaqstant, Austin Bencini insista li Alla ħares il-President George Vella ma tkellimx b'dak il-mod illi tkellem bih f'jum ir-Repubblika. Il-vuċi nazzjonali f'dal-pajjiż tagħna fidejn min fidejn il-President ta' Malta. Bencini sostna li bħala President George Vella għandu jitkellem dwar affarijiet soċjali, drittijiet tal-bniedem u dwar kull liġi li se tmur kontrihom. Jekk il-President għamilha ċarissima jħoss li hemm abbozz ta' liġi li din sa b'xi mod tmur kontra d-dritt tal-ħajja jew kemm tal-om jew kemm tat-tarbija u fl-obbligu qal kliemu li ma jfirmajiex din liġi. Di dikjerazzjoni li qed tindirizza l-klassi politika tafu x'qegħdin tagħmlu. L-Avukat Bencini stqarr li l-President George Vella huwa bla dubju nkwetat bil-firda mhux neċessarja li nħolqod b'dan l-abbozz ta' liġi emenda li suppost kellha tagħmel l-affarijiet ċari iżda minflok kompli tħawat l-imħuħ. Huwa fl-obbligu ta' President ta' Malta jew President ta' pajjiż ieħor li jindirizza l-klassi politika u l-pajjiż kollu. Qed jgħid ġibunix sitwazzjoni illi miflok insolvu problema ta' nagħmlu liġi ċara, għaw ħafna nies u nies li huma tobba, avukati, nies li m'għandhom x'jaqsmu mal-politika qegħdin jgħidu nafu x'qegħdin nagħmlu din-liġi dal-abbozz. Dal-abbozz huwa biex insolvu problema, jew se nikkreaw waħda oħra illi mhix ċara. It-tobba dawn li qegħdin jgħidu ħallu sitwazzjoni kif inhi. Għax mhix ċara. U għatenna li l-President ta' Malta ma jistax ikun kompliċi f'xi ħaġa li jħoss li qed tmur kontra l-Kostituzzjoni u kontra l-valuri illi il-Maltin u l-Awċini jozzu l-koll. Intant, it-tnejn li ġej, id-deputati parlamentari mistennija jieħdu vot fuq it-tieni qari ta' din l-emenda proposta mill-Prim Ministru Robert Abela, emenda li minkejja l-appelli ta' diversi esperti mediċi, legali, akademiċi u sansitra presidenti emeriti ta' Malta, xorta waħda jidher illi Abela jinsab stinat illi jibqa' dejbija.